X'emozzjoni qed inħoss ġofija llum. 6 snin u nofs ta' headlines sibsin kontra l-gvern, 6 snin u nofs jiddefendi lil Keith Schembri, Prim Ministru li lanqas kien kapaċi jtemm iż-żewġ mandati li taħ il-poplu, gvern li spiċċa maħkum minn skandlu wara l-ieħor. Jien irrid issa li Malta tkun lejla tad-dinja. Fid-dadija biex jiġu aġevolati il-ħbieb tal-ħbieb. Fost l-ar mill-każijiet kollha li kellna f'dawn l-aħħar snin kemm ilu Joseph Muscat Prim Ministru kien l-iskandlu tal-Panama Papers li ġie żvelat mill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Kien hawn meta l-Ministru Konrad Mizzi u l-ex Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri inqabdu li fetħu kumpaniji sigreti fil-Panama. Apparti ż-żewġ kumpaniji tagħhom Harnville u Tilgate inkixfu wkoll il-kumpaniji eGrant kif ukoll 17 Black li wara r-riżulta li s-sit tagħha kien Jorgen Fenech. Fenech huwa l-istess persuna li kien direttur tal-Electrogas, il-power station il-ġdida li kien pjana l-Partit Laburista sa minn qabel l-elezzjoni tal-2013. B'wiċċ Konrad Mizzi fuq qudiemnet imexxi dan il-pjan li kien mirqum sal-inqas dettall. Eventwalment mill-Panama Papers kif ukoll minn investigazzjoni separata tal-Aġenzija Reuters kien inkixef illi minn 17 Black kellhom jgħaddu mal-5,000 kuljum lejn iż-żewġ kumpaniji sigreti ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri. L-ex Chief of Staff wara l-inqabad kien ikkonferma li 17 Black kellha tkun target client tiegħu. Skandlu għoxxen ieħor kien dak tal-beħ tal-isptarijiet lil kumpanija Vitals miljuni li ħadd ma jaffej marru. Kulħadd żgur jiftakar anke l-istejjer mill-aktar serji marbuta mal-Bank Pilatus tanti li kellha tiġi rtirata l-liċenzja ta' dan il-bank minħabba rabtiet mal-Azerbajġan. Kien minn Pilatus Bank li allegatament għaddew flus lejn kont f'Dubaj għall-kumpanija sigreta eGrant. Idi fuq il-kuxjenza sodisfatt bil-ħidma li għamilna flimkien, sodisfatt. L-iskandlu ta' Strada Zecca kien skandlu ieħor mill-kullana ta' oxxenitajiet li għamel dan il-gvern, skandlu li kieku ma kienx għal-ħidma tal-ġurnalista Caroline Muscat dan id-dil kien jibqa' moħbi. Kien ukoll il-gvern ta' Muscat li ħolhom bl-idea tal-beħ tal-passaporti, skema li mal-ewwel kienet maħkuma b'allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus u nies meqjusa suspettużi li xtraw il-passaport Malti. F'din il-lista wieħed jista' jżid l-iskandlu ta' Acapulco u l-allegazzjonijiet serjissimi fil-konfront ta' Chris Cardona, l-isparatura tax-xufier tal-ex Ministru Manuel Mallija. U anke l-iskandlu marbut mal-beħ tal-Australia Hall li fisser miljuni għal Partit Laburista.